Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena, il-Gvern irreġistra surplus ta' 23 miljun euro li huwa l-aqwa riżultat li qatt ġie osservat f'pajjiżna bejn Jannar u April mindu bdiet tinġabar din l-istatistika ta' ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Waqt li fl-istorja nazzjonali kien biss fl-2017 li ġie reġistrat surplus fl-istess perjodu tas-sena dakinhar l-ammont tal-bilanċ pożittiv laħaq il-21 miljun euro, jiġifieri 2 miljun euro inqas minn dak irreġistrat bejn Jannar u April li għaddew. Ta' min jinnota li fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista kien hemm deficit li laħħaq il-232 miljun euro sa' April, imma l riżultat li qatt ġie reġistrat f'dan il-perjodu fil-Kaxxa ta' Malta kien fl-ewwel 4 xhur tal-2019 meta id-deficit kien mess il-236 miljun euro. Bejn Jannar u April tal-2023 id-deficit kien ta' 192 miljun li jfisser li din is-sena kien hemm titjib ta' 215 miljun fil-finanzi pubbliċi. Dan it-titjib qawwi bla preċedent li huwa ferm aktar minn dak antiċipat sansitra fil-budget seħħ għax id-dħul tal-Gvern kiber brata ferm akbar milli żdied il-ħruġ. Fil-fatt id-dħul tal-Gvern kiber b'mod rekord ta' 361 miljun euro. Il-maġġoranza żieda kienet dovuta għal dħul akbar mill-income tax, il-bolla u l-VAT. Dan irrifletta it-tkabbir ekonomiku sostnut nazzjonali. Skont statistika maħruġa din il-ġimgħa jirriżulta l-rata tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna 12 il-darba akbar mill-medja Ewropea. L-ispiża tal-Gvern kibret bin-nofs ta' żieda fi dħul bi tkabbir ta' 146 miljun euro. Aktar minn terz ta' din iż-żieda kienet dovuta għat-titjib fil-benefiċċji soċjali, inkluż il-pensjonijiet u children's allowance. Kien hemm ukoll żieda fil-ispiża fuq pagi frott titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' diversi kategoriji ta' ħaddiema fis-servizz pubbliku. Minħabba l-andament pożittiv tal-finanzi pubbliċi bejn frar u April, id-dejn tal-Gvern ċentrali naqas bi kważi 150 miljun euro. Dawn ir-riżultati pożittivi ikomplu isostnu l-att ta' rapporti pożittivi favur l-ekonomija Maltija, inkluż mill-Aġenziji Internazzjonali ta' Kreditu u anke l-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea.